Ivan Bartolo. Fuq ix-xandir nazzjonali l-ħamis filgħaxija spikkaw l-attakki u l-ġlied bejn iż-żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Uħud iridu akkosta kollox lil Adrian Delija jitlaq u oħrajn iridu li dan jitħalla jaħdem. Ivan Bartolo, deputat nazzjonalista li milux ħafna li tela fil-Parlament, spjega raġunijiet tal-fazzjoni li issa tinsab wara Teris Komodini Kakija għala Delija għandu jtir. Ejja nkunu rġiel, aħna leġġejna kap biex nerbħu elezzjoni. Mela l-ewwel fattu li s-surveys kollha li joħorġu minnkom u joħorġu minn anke kien hemm oħrajn nafu, dan kulħadd qed jgħid dan il-bniedem ma jistax iwassal lil Partit Nazzjonalista li jkun fil-gvern. Ivan Bartolo l-sena l-oħra ġabar il-firem biex Delija jiġi sfiduċjat fil-Kunsill Ġenerali infexx jgħajjar il-ħiliet tal-Kap Nazzjonalista. Żbalji fundamentali li unfortunately ir-raġel forsi ma ħasibx f'ċertu ammont ta' ħiliet li kellu bżonn biex jasal. Għandek bżonn strategy group madwarek. U tiġi xtajli li għandek strategy group, irid ikollok strategy group, irid ikollok l-aqwa nies li hawn f'dal-pajjiż f'dak l-strategy group, x'qed tagħmel biex attirajthom ħajjiġu. Dak l-strategy group se jpoġġi u se joħloq viżjoni. Fil-programm intervjena wkoll Edwin Vassallo, deputat nazzjonalista lejali lejn il-fazzjoni Delija. Dan li ta' intervista qabel u ma poġġiex ħdejn id-deputat nazzjonalista ieħor Ivan Bartolo qal li l-Partit tal-Maduma ilu jitlef u ħadd qabel ma tnifes. Ma kienx survey, imma ħadd l-ebda eżekuttiv ma kien jitlob il-Ledi Fannek Adami ma xkonna nitilfu elezzjoni wara elezzjoni jirreżenja, ħadd ma kien jitlob il-Lawrence Gonzi jirreżenja, ħadd ma kien jitlob illum għax isiru surveys sena f'kull xahar u nofs. Issa qed ittina rasna x'qegħdin nitilfu. Aħna nitilfu minn qabel ma ġie Adrian Delija. Vassallo spjega l-attakki ġejjin mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Isu Adrian Delija kien l-ikbar kriminal f'dan il-pajjiż. Jien ma naraħx il-bniedem li qegħdin jgħidu li hu. Pronta kienet it-tweġiba ta' Ivan Bartolo. Edwin qal li aħna li Adrian Delija mhux kriminali. Jina naħseb ħadd ma qal li Adrian Delija huwa kriminali. Intant Bartolo, esponent tal-fazzjoni li trid lil Delija jitlaq, kompla bil-kliem qiebes fil-konfront tal-kap. Dan il-bniem qed iwebbes rasu. Meta fil-verità kulħadd qed jgħidu, kulħadd ifhimni xi qed jgħid ejja ninaqdu. Il-Marelli ingħaqad il-grupp parlamentari, ingħaqad l-eżekuttiv, issemma ġurnata fl-eżekuttiv, daħlu nies prominenti jitkellmu. X'irid jingħaqad iżjed? Vassallo mbagħad argumenta kif l-istatut tal-Partit Nazzjonalista qed nagħmluh ta' chewing gum. Jiġifieri aħna li nippruvaw fil-gvern u fil-pajjiż ngħidu li nirrispettaw is-saltna ta' dritt, nirrispettaw il-Kostituzzjoni. Imbagħad aħna għandna s-saltna ta' dritt, l-istatut. Nagħmluh ta' chewing gum. Nagħmluh statut li kulħadd jipprova jdawwar kif iridu biex inkeċċik għandi statut. Imma biex jiena imma battak ma joċċali għal-istatut. Bartolo ma qatx lura milli jiġbed l-attenzjoni li Delija qed iġib l-iskużi. Vassallo ma qatx jomoda meta mistoqsi dwar il-ġlied u l-firda fil-Partit f'Tal-Pjetà. U bir-rispett kollu, ma tistax tibqa' tinħeba wara l-iskuża għax kulħadd jew ħadd ma ħallik taħdem. X'in tistaqsej? Hemm ħafna bad blood mhux hekk? Bad blood hemm ħafna. Bad blood hemm ħafna. Edwin Vassallo mbagħad semma li kieku kulħadd tagħmel bħalu il-Partit Nazzjonalista qiegħed fuq it-tarax ta' Kastilja. Imma jekk kulħadd jagħmel bħali u kieku kulħadd tagħmel bħali, kieku qegħdin fuq it-tarax ta' Kastilja biex nirbħu l-gvern. Bartolo saħansitra wieġeb għal botti diretti leħ minn Delija u n-nies ta' madwaru. Jiena wieħed minn dawk in-nies li akkużani li jiena ġejju sejjer immur nipprova taqbiżli jew niddejja u nitlaq. U vera mort kemm il-darba u ġejti, però nibqa' mmura x'inħobb il-partit, nibqa' mmura x'inħobb il-pajjiżi, però Adrian Delija mhux kienet jinduna li qed nitlaq ħabba l-leadership style tiegħu. Intant fil-programm spikkat osservazzjoni li għamel il-preżentatur fejn kien kostret jipprova jżomm il-bilanċ bejn il-fazzjonijiet f'partit maqsum u mifrud aktar minn qatt qabel. Jiena s-soltu meta nkun f'programm bħal da, il-par kondiċju, il-bilanċ tal-opinjoni tkun bejn il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista, il-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista. Darba rrid iżżomm il-par kondiċju bejn il-femmi differenti fil-Partit Nazzjonalista. Jiena fl-esperjenza tiegħi ta' issa qed jagħmel bija wkoll iż-żmien qatt ma kelli di realtà.